Toroq maluqin, bankin mkisra, inġenji kbar, trabbijiet u periklu enormi. Isna qegħdin fit-toroq tal-gwerra. U dan il-mod li bih tkellmu magħna n-nies li jgħixu fit-triq il-Franġiskani fil-Ħamrun, sitwazzjoni li qed testendi sal-Imsida u tal-Pjeta u li ilha hekk mill-bidu ta' Settembru. Sitwazzjoni li qed taffettwa anka n-negozji li hemm f'dawn it-toroq. Net News tkellem ma' diversi residenti li l-koll qablu li din is-sitwazzjoni hemm bżonn li titranġa e kif jinsabu skjavi fid-djarhom stess. Residenta spjegatilna li 3 persuni weġġaw minħabba li t-tarmak fit-toroq mhux infellat. Fil-waqt li sewwieq ta' mutur ukoll spiċċa weġġa minħabba dan l-inkonvenjent. Mhux hekk biss, iżda numru ta' residenti f'dawn it-toroq spiċċaw ma jistgħux joħorġu, jew għax jibżgħu li jweġġaw, jew għax il-bankina ma tistax timxi fuqha. Dan apparti li ta' kuljum qed ikollhom jesperjenzaw ħafna trapp li jaffettwa l-kwalità tal-arja f'din iż-żona. Inizjalment il-proġett beda meta kellu jsir xi xogħol ta' manutenzjoni u trinka ġdida tad-dawl u eventwalment kellha ssir manutenzjoni mill-Water Services Corporation u fil-waqt li r-residenti jifmu li dan ix-xogħol għandu jsir huma jinsabu nkwetati ferm għaliex il-ħidma mhix għaddejja b'mod kontinwu, apparti il-fatt li kemm il-darba triq tingħata tarmak u terġa' tinqala ġimgħa wara. Net News tkellem ukoll ma' sit ta' negozju fi triq il-Franġiskani li jilmentat kif in-negozju mar lura mindu beda x-xogħol u barra minn hekk il-konsumaturi kollhom jipparkjaw il-bot hekk kif mejju ħarġu avviżi jinfurmaw lir-residenti li ma jista' jsir l-ebda parkeġġ. Numru ta' residenti ilmentaw ukoll dwar ir-riħa tad-drenaġġ f'dawn it-toroq u dwar l-inġenji li qed jostokolaw it-toroq hekk kif spiċċaw f'sitwazzjoni li la jistgħu jimxu fuq il-bankina u lanqas mal-ġenb ta' triq. Inkwetanti wkoll li matul il-lejl lanqas hemm dawl f'toroq li huma mimlija gandotti, sitwazzjoni li fi kliem ir-residenti stess hemm bżonn li titranġa minnu fih.